F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minna ftit ħor ser jibda prime time tal-lejla ħaniftaħ il-ġimgħa mal-kantawtriċi Claire Tonna. Claire tisħaq li il-fatt li tikteb il-mużika u tikteb il-lirika għalija huwa ta' terapija. Fil-fatt Claire tħobb twassal messaġġ bil-mużika tagħha. L-iktar ħaġa li tagħmel kuntenta lil Claire hija li tgħin in-nies. Fil-fatt fil-preżent għaddejja bi proġett interessanti fil-Kenja, proġett li qed jagħti leħen lill-komunità LGBTIQ tal-Kenja. Fil-Kenja mhux aċċettabbli li tkun gay u fil-fatt il-lejla Claire se tirrakkontanna d-dettalji ta' x'esperjenzat u xrat meta ltaqet mal-komunità gay u trans tal-Kenja. Ħaniltaqa' ma' Claire minn hawn ftit tas-sekondi oħra x'Prime Time jibdissa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time, l-ewwel prime time ta' din il-ġimgħa u nixtieq niftaħ b'tislija speċjali ħafna għal Giuseppa minn Għawdex, Giuseppa Camilleri li dejjem issegwina u fejn kbira ta' prime time ngħidilha grazzi minn hawnhekk talli kuljum tarana. Din il-ġimgħa ħaniftaħ prime time ma' kantawtriċi li meta titkellem magħha u tiltaqa' magħha tolqtok ħafna mill-ewwel l-umiltà kbira tagħha. Waħda minn dawk il-kantanti bleħen b'timbru uniku li meta tkanta twassallek emozzjonijiet kbar. No matter what they say, no matter what they do, nothing can stop this fire, boo. Can't you see how beautiful you are? Can't you see that you stole my heart? Can't you see? Mija il-lejla Claire Tonna. Hello Claire. Kif is-sena tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istadina waslet Claire Nel. Għax dik gardog, mill-kbar tismaħħa timbaħ taħseb li hija xi gardog mill-kbar, ma mbagħad issa minn ftit ieħor torqod. Kif aħna Claire? Tajba. Tista' takkomoda ruħek jien ħanuħu posti biex inkompli ma' tradizzjoni ta' prime time. X'neli. Claire, aħna għandna tradizzjoni li nirreġistraw il-kull min jiġi l-taqa' miegħi. Ikolli bżonn ftit dettalji. Isem ikun jom? Claire Tonna. Claire Tonna. Data ta' twelid? Xar qabel il-bambin. Mela 25 ta' Novembru. Tiġi Saġitarjana tiġi? Bħal Tina Turner. Maħħak xul il-bejda. Fl-istess ġurnata? Lada. Pero dik naqri kbar minnek sew. Naqri kbar minnek sew. Fejn inti mwilda, Claire? St. Luke's. Pieta, residenti? Fġo qalbi. Professjoni? Kantawtriċi. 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 Pero Claire, fil-passat kont taħdem bħala social worker, le inti? Studijajt, ma kont nallem. Kont naħdem ħafna fil-qasam ta' talim għal-nis taħt l-autism, challenging behavior, fid-disabilta. Dak ir-rwol spirak ħafna biex tikteb però, le biex tibda tikteb il-mużika. Laqqasna fi naħseb kollox vera jmissu xurxin, u xemmu inseparabli. Ħaġa tajn l-oħra, you know. Claire, inti twilit fil-bidu ta' snin 80, għex titfulija tiegħek fl-aħħar ta' snin 80, fil-bidu ta' snin 90, u daw li għandi fidejja. Kazet. Min jaf kemm tiftakarhom. Liema teknika kontuża biex tagħmilhom rewind jew fast forward. Ekku. Bil-lapis, dejjem iddawwar. Ħobbhom ħafna l-kazet. Claire, inti ddoq il-kitarra? U waħda minn dawk li tallimt il-kitarra waħdek. Self-taught. I mean, naħseb kont mort lesson waħda l-mużew, u mbagħad wara ftit xhur bdejt nallem jien għall-mużew. Bdejt nallem jien għall-kitarra. Self-taught. X'teknika kontuża imma dak iż-żmien biex titgħallem il-kitarra? Li nisma' r-radio, nisma' d-diski. U nipprova ndoqqo bla ma nafx qed nagħmel. Ġifieri litteralment fuq widnejk kont. I mean naħseb kieku
Kieku kont actually mmur xi lezzjonijiet, dak li tal-im f'10 snin kont nitalmu f'sena. Immeħen, nammira fija meta kont żgħira li actually l-familja tiegħi jinnaf ma kienu xafferdjaw li mmur nitgħallem u tipo tal-limt waħdi. Pero l-mużika qiegħda fil-familja, l-papa jew in-nannu kien idoq? Etna li jum actually, missieru missieru. Missieru jidoq l-accordion. Bħala xogħol ukoll kien dejjem fil-mużika, meta kont żgħira dejjem kont ngħid irid insir bħalu. Ma wkoll hija xi ħaġa li kibret waħedha, naf li jekk ma nagħmilix nimret. Claire, inti li tikteb il-mużika, li tikteb il-lirika, lik terapija. Għandi bżonn nisma' affarijiet biex nibqa' sewwa li nispiċċa niktibhom jiena ħafna drabi. Però temmen u tħobb ħafna silenzju wkoll. Naħseb moħħi, tant jista' jkun qed ipparla u jgħid affarijiet li l-unika ħaġa li ġelni nikkwieta u nkun fi spazju ta' paċi għali moħħi nagħmlu kwiet. Moħħi nagħmlu kwiet bil-impoġġu l-attenzjoni fil-ħoss tax-xejn. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Claire, rajt intervista tiegħek u f'din l-intervista inti jettek. Waħda mill-iktar affarijiet diffiċli fil-ħajja huwa li tikber u tbiddel il-fema. Diffiċli tinbidel? Żgur. Jien naħseb nitalmu ħafna affarijiet. Nitalmu ħafna affarijiet li huma actually mhux tajbin għalina, Nitalmu aġir ħażin u tuħu ħafna snin u ħafna xogħol biex iżżarma l-affarijiet li tallimt li actually mhumiex tajbin għalik. X'jirrabjak fil-ħajja, Claire? Disonesta. L-nies ma jkunux onesti magħhom infushom. Li ma jbidlux jaħasru ma jieħdux deċiżjonijiet tajbin għalihom u anke fija, Naħseb nipprova kemm nipprova dejjem ikolli xi tip ta' kalma bil-mod kif nifhem u naċċetta l-affarijiet li jiġru. Naħseb l-aktar ħaġa li tweġġani li n-nies u jiena stess ukoll ma nieħux deċiżjonijiet li huma l-aħjar għalija. Claire, qed taħdem fuq proġett interessanti ħafna fil-Kenja. Qabel ma nitkellmu fuq il-proġett per se, nitkellmu naqra dwar il-mentalità l-ħsieb is-soċjetà tal-Kenja kif tħares li tkun differenti, id-diversità, kif tħares lej il-persuni gay, lej il-persuni LGBTIQ. X'esperjenzajt il-Kenja, x'rajt? Ifhem, il-Kenja hemm ħafna affarijiet immensament sbieħ li fejquni minn ħafna affarijiet. Li tkun mhux straight hija illegali, ġifieri it's punished by law, hemm ħafna ċensura. Tmissek ovvjament għax mhix inġusta l-Kenja u imkien fejn mhix. So għalija mhux kienet xokk għax konxja li kien pajjiż hekk, imma ovvjament għandi ċertu privileġġ jiena li bil-kant u bil-mużika jew jekk nagħmel video fuq il-YouTube jew whatever m'hemmx ċensura. Ovvjament, meta ltqajt mal-komunità hemmhekk ħassejt impuls li actually nista' forsi nagħmel xi ħaġa. X'jikkummentaw Claire il-komunità gay u trans tal-Kenja? Ovvjament ma jistgħux jgħixu ħajjithom. Jibsa ħafna xi ħaġa li smajt riċenti minn persuna minn hemmhekk qalt li l-life expectancy tagħna dejjem qed tonqos. U meta tnejt tonqos in the 20s, like li jkun hemm tal-biża' 20s huwa l-isbaħ żmien tal-ħajja. Le, ma parti minn hekk, I mean, heavy ħafna li qed nies jiġu maqtula just għax mhumiex. Literalment persekuzzjoni. U l-ħaġi li ovvjament ma tiltaq ma dan nies għandhom dan in-nar, għandhom din l-enerġija, għandhom dis-saħħa biex ikomplu jiġġieldu, jkomplu jagħmlu safe spaces għalihom infushom. Li laqgħuni ħafna, U din ovvjament ġiet għax meta kont hemmhekk ktibt song għalihom fuq kind of kif għandna dejjem bżonn il-komunità u ngħinu xulxin, aħna minn aħna,
Meta xi ħaġa tkun hekk tagħmlek veri jibsa biex taċċetta lilek innifsek u tħobb lilek innifsek. U kulħadd jaf li jekk m'intix kapaċi tagħmel dik miegħek innifsek, veri jibsa ma jagħmel ħadd ieħor. Li jagħmel ħadd. So jien bażikament ktibt song u qed naħdem ma' drag queens temmek biex nagħmlu music video. Mal-music video mhux ħajkun just music video tas-song u actually ħajuri l-ħajja ta' kuljum ta' minn xiex jgħaddu dawn in-nies. Biex imbagħad Messaġġ b'saħħtu, le? Messaġġ b'saħħtu. Ma jiena vera ħoss li kif taqbattejt, id-natura tal-bniedem huwa li jkun kontent u li jgħin li ngħinu xulxin. Vera naħsbu li aħna separati minn xulxin, vera naħsbu li l-problemi ta' damma mhux tiegħi, imma fil-verità kull deċiżjoni li qed nieħu jiena taffettwa lilek il kulħadd. So min-naħa tiegħi din hija vera xi ħaġa żgħira li actually nista' nagħmel jiena. Claire, f'Ottubru li għadda rajni f'kunċert Songs from a Transfigured Heart, pratikament xogħol kollu tiegħek. Kien speċjali ħafna. Jiena ma nafx ma tafx insomma 2020 u 2021 kelli inkisser li disk minn onqi, operawni, fatħuni minn onqi so ma stajtx nitkellem u kol qalu li l-leħni mhux ħajġi lura. Għamilt ħafna kidba bla ma naf li jekk xi darba. F'dak iż-żmien fejn kont f'di sitwazzjoni. Dejjem nikteb imma dak iż-żmien kienet aktar jibsa bdejt xorta nikteb u nkanta ġo rasi. U ma tistax tkanta. Imma u wkoll bla ma naf li jekk xi darba ħanirna xi inkantom. So dal-kunċert Ottubru għamiltu billi ħriġt il-kitba li għamil dak iż-żmien, li għamilt wara ma ta' qabel. U kien jismu Songs for a Transfigured Heart għax nemmen ħafna fil-qalb umana. U Transfigured Heart hija aħna li jekk xul nerġgħu nibdew nażlu li ngħinu xulxin, nerġgħu nażlu li nħobbu li nfus, nerġgħu nażlu li aħna maqudin, mhux separati. Kien qawwi ħafna. Għamiltu fundraising għal proġett ukoll u ħajħroġ il-footage tiegħu fejn nistgħu jagħmlu donation biex nistgħu nagħmlu dal-music video relatat mal-komunità queer tal-Kenja. Claire, għadna kemm nibdew is-sena ġdida, bdejna it-tieni xahar tas-sena 2023, kompletina aktar emozzjonijiet, kompletina iktar xogħol minn tiegħek, għax ovvjament kull biċċa xogħol li tina, kull mużika li tina, kollha kemm huma jtuna emozzjonijiet kbar. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaq' miegħi il-lejla. Fil-fatt ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tommit tajbin. Għalik għandna prodotti kefir biex tkun tista' tgawdihom fil-maħin tal-ġurnata tixtieq inti, ideali biex tisnekkja u fl-istess ħin tkun qed tieħu xi ħaġa nutrijenti biex talaq il-ġurnata f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn itjeb minn naqra te tajba u għalik għandna ħafna tejjiet naturali grazzi għal Yogiti. Ovvjament żgur ser jirnexxilek tażel it-toma favorita tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Sara Bajjada għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta differenti kollha kemm huma high in protein u meta ovvjament tippreparhom ma tħossikx dak guilty għax ovvjament tkun ħadd dak it-toma tajba għalmenu tkun qed tieħu xi ħaġa tajba imma fl-istess ħin tkun nutrijenti. Kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xemel kull darba li ħadd ixegħla żgur ħadd tiftakar fina. Ma stennejtiex. Grazzi u l-kumplament tas-serata tajba. Thank you. Lilkom telespettaturi ħeġġixkom teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda eqgħu hemmhekk. Flexisec jeli meneloġieħ u l-bussija assoċjata mal-artrite. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. Felix, it's great to be a cat by Robbie Williams. The life of a cat is so lovely, and each day Felix appears. I'm certain that it's great to be a cat. Felix by Purina. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some.
Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemnem, xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru ta' dbatija. Flexisep jillobriga l-ġog u bekk jelimina l-ġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal Flexisec għand l-ispiżjar. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. Nar il-ħadd 12 ta' frar fit-8 ta' filgħodu, Ambjent Malta flimkien ma' Saving Our Blue qed jorganizzaw mixja edukattiva fl-inħawi ta' Ħaġari. Jekk tixtieq tattendi, irreġistra mi fuq il-paġni ta' Facebook ta' Ambjent Malta. You Saving Our Blue. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom lura għal-prime time minna ftit oħra ħan nitkellem ma'kom ħalli jintom tippruvaw teħdu d-dar il-jackpot ta' kontra 30 sekonda, pero qabel nixtieq nfakkarkom li fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi illum ħassibu kompetizzjoni li hija miġuba lilna grazzi għal Talien Beauty Products li jekk intom tipparteċipaw grazzi għal Talien tistgħu toħorġu rebbieħa u terbħu rigal li żgur ma jiddispjaċikomx li tkunu erbaħtu, kull ma tridu tagħmlu għal tirrispondu domanda sempliċi ħafna li ssibu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi. Idħlu fuq ownbonici.tv, hemmhekk għandkom domanda 3 risposti minn fejn tażlu u jekk hemm il-darba tażlu risposta tajba, grazzi għal Talien intom tistgħu tkunu rebbieħa. Issa wasal il-ħin biex nilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda. Mil-bieraħ urritna jackpot b'valur ta' 240 euro. La darba tażlu 7 domandi dak il-valur ħajinbidel, nisperaw li jiżdied u mhux jonqos għax in-nutar tagħna naqra kattiv u kultant jitfanqa valuri negattivi hemmhekk. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hello, ma' min qed nitkellem? Hello. Ma' min? X'ismek? Sandra mittiek ju. Sandra, li ma' 7 domandi tixtieq mis-set numru 1 sa' set numru 10? Number 4. Is-set numru 4, Sandra, bl-għażla tiegħek u bis-set numru 4 l-jackpot ser jiżdied b'10 euro biex issa tlajna l-250 euro. Mhix idea ħażina li fit 30 sekonda taqqat 250 euro. Il-30 sekonda tiegħek ser jitilqu issa awguri. Thank you. 3, 2, 1. Kemm insibu konsonanti fil-kelma karozza? 5. Ħażina, x'nazzjonalità kien il-kompożitur u pjanist Ludwig van Beethoven? Ġermani. Proset, il-President John F. Kennedy ġie maqtul fis-snin 80, veru jew fals? Veru. Ħażina, dan l-animal ma jistax joħroġ il-sienu, jibda bil-ke. Kukkudrill minn għandek rid nisma' kukkudrill, Sandra. U l-5 risposti tajbin ma waslux. Kennedy miet qatlu ħansi fl-1963 u għalhekk rid tirrispondi fals. Ħanaraw naqra minn fuq il-linja, hello. Hello. Ma min qed nitkellem? Simon Briffa. Simon, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10 l-erba' mhux hemmhekk qiegħed. Il-numru 7. Is-set numru 7 bl-għażla tiegħek u bis-set numru 7 l-jackpot ser immorru 5 euro minn taħt. Inżilna l-245 euro. 30 sekonda tiegħek telqu issa Simon awguri. 2, 1. Isem ir-rock band Amerikana l-ħarġet bl-album Hotel California. Mid-dinja tal-medja soċjali xi tfisser l-abbravjazzjoni TYI? FYI, skużani. For your information. For your information. Proset, naqqas 50% minn 80. Erbej. Oħtommi bit-se. Sorry? Oħtommi tibda bit-se. Tija. Proset, Plaza de Mayo.
U skadinna l-ħin irnexxalek it-tieni 3 risposti tajbin. Mhux biżejjed biex terbaħ il-jackpot tagħna, ħallejtilna jackpot hawnhekk ta' 245 euro. Aħbar tajba, min ħajjelab magħna għada. Jekk trid tirreġistra l-parteċipazzjoni tiegħek, trid tibgħat SMS fuq in-numru 50612100. Jien hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ u ħanniltaqa' magħkom għada fit-8:10 ta' filgħaxija l-edizzjoni oħra ta' Prime Time ma' mistieden jew mistiedna oħra. Dan kollu hawnhekk fuq l-istazzjon favorit tagħkom l-istazzjon 1. Tinsewx tirreġistraw għal kontra 30 sekonda permezz ta' SMS 50612100 u għan-numru fejn tridu tibgħatu d-dettalji tagħkom permezz ta' SMS. Il-lejl tajjeb u saħħa, niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Collioure Greek yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.